mhux kulħadd għadu ewer li jisma' l-ġurnata tiegħek trid tinbidel. Għax int marida mingħajr ma turi. Natali Merċi għandha vuċi familjari mas semmija ta' Radio Malta ta' kuljum tippreżenta l-programm ma' Natali. Natali tbati mill-fibromyalgia, kundizzjoni li taffetwa ħajjita tant li ftit ta' snin ilu bdiet tirrekordja l-programmi tagħha mid-dar, xi drabi anke matul il-lejl. Daħlet fil-bini tal-PBS wara ħafna snin apposta l-intervista. Tistqar li l-fibromyalgia taffetwa lill-familja kollha. Jiġu l-familja wkoll. Għax borma issir ma jekk inta biss bil-brain fog l-għandek tiftakar il-ġurnata xini. Ekk, tiksaħ ta' jdun dal-affarijiet kultant. Ġieli, u s-semmija ngħidilhom jiena, ġieli rrekordjajt il-programmi bil-lejl. Nkun qiegħda sewwa, jissa kif qiegħda mhux ħażin għax inkalli irsien. Il-lingwaġġ ma jħorġ ċar. Jaffettwa kollox. Natali rrakkuntat li minkejja li kienet ilha snin dbati mis-sintomi skoprit li għandha l-fibromyalgia waqt li kienet xogħol fil-programm ta' Angela Aġus. Meta wieħed mit-tobba mistiedna kien qed jispjega s-sintomi tal-fibromyalgia, ikkonfermat dan wara vista għand tabib. Tispjega li l-kundizzjoni taffettwana l-flessibilità. U ġieħ illi jisek għandek l-influenza u mhux dejjem ikun u ġieħ li tissapportija jiġu ġranet meta ikolla l-flera b'najdula. Id-dum ġimgħa, id-dum 3 ijiem, ma tiċċajtax, f'dak il-fażi ma tiċċajtax għaliex tkun ħakmitek sew. Natali tirrakkonta li f'din il-fażi tbati minn uġieħ ta' ras qawwija ħafna taffettwala l-vista u titlef il-bilanċ ukoll. Tarbtek, dik il-kelma, tarbatlek enka il-mod kif tgħix. Il-kap tad-Dipartiment ta' Rewmatoloġija fl-Isptar Mater Dei, il-Professur Andrew Borch, spjega ma' TVM News li l-fibromyalgia taffettwa 2 persuni minn kull 100 u li hija aktar komuni fin-nisa ta' etajiet differenti. Spjega li ħafna persuni bil-fibromyalgia ikunu ilhom snin ibatu minn ansjetà qawwija li qatt ma ġiet riżolta. Min mistoqsija parlamentari ħareġ li s-sena li għaddiet kien hemm 12 persuna li ġew rikoverati l-isptar b'dijanjosi ta' fibromyalgia.